Nan tal-kampanja nazzjonali dwar il-konservazzjoni tal-ilma Water Baby Change u għal mhux biss teduka dwar il-ħarsien u l-konservazzjoni tal-ilma iżda li b'mod effettiv timplementa miżuri li jgħinu biex nużaw l-ilma b'mod aktar effiċenti jew li jużaw sorsi alternattivi ta' ilma. Biex dan iseħħ fil-prattika, uffiċjali tekniċi żaru djar, irċiset u uffiċċji ta' applikanti li wraw ix-xogħol li joħdu sehem f'din l-inizjattiva bilan li jevalwaw il-konsum tal-ilma u joffrulhom soluzzjonijiet u miżuri li meta implementati jissarfu f'użu aktar effiċjenti tal-ilma. Qasam importanti ħafna li jiddependi fuq l-użu tal-ilma huwa s-settur agrikolu. Biex titjieb il-konservazzjoni tal-ilma l-kampanja Water Be The Change, riabilitat ġibjuni, ċisterni u bjar privati bidlet pajpijiet biex jinġabar jew jintuża ħjar l-ilma tax-xita u stallat sistemi ta' drip irrigation biex titnaqqas il-ħela fit-tisqija. Lej li għamlu li ħafna affarijiet. Għandi dil-ġiebi għaw, għamlu li l-kaver tagħha li hija protezzjoni għall-ilma kemm ix-xemx u kemm ir-rieħ. U għamlu li l-mejnijiet tal-ilma bil-valvi fejn x'ismu u għamlu li pompa biex inkun nista' insaqqi. Qabel biex kont insaqqi kont nagħmel xi ġixxitliet tas-siġar u kont inġor bit-tankijiet fuq spalti, imma llum għandġor xejn. Għax illum, kemm tistarti għall-pompa, għandek ir-riservwar tal-ilma u s-saqqi kemm għandek is-saqqi. Din ma stennejta għatjen f'omri, jiġifieri jiena kuntent assolutament għax ma involvitni xejn. La bħala spejjeż, la bħala intrigu, la ħaġa u laqgħa soħra. In-nies tal-Water Be The Change sibthom raġonili ħafna u għajnuni ħafna. U m'għandi xejn xi ngħid fihom għax huma dejjem ikkoordinajna flimkien. Għall-installazzjonijiet saru żewġ pajpijiet tal-forti, wieħed joħroġ minn ġo sistema tat-tank tal-ilma u l-ieħor sempliċi biex insaq is-siġar iktar il-qoddim. L-iskop huwa li issaq bil-drip irrigation biex ma jinħelix ħafna ilma. Qabel kont insaqi bl-springers, l-springers jtajru ħafna ilma u jsir ħafna ħella ta' ilma iktar mill-suppost. Peress li qatt ma kelli l-uħt tal-ilma tax-xita, saret tisqifa minnaħa tiegħi biex nilqa dak ilma tax-xita li jmur ġo tankijiet biex ikun nista' insaqi minnu u ma jinħelix biex dejjem nirreserva l-ilma kif jista' jkun pur tax-xita. Għandi erba tankijiet tal-1000 litru l-wieħed. U fix-xitwa jintlew tajjeb iġbiri. Nsu 4000 litr nġborhom ta'. Xorta jibqa' l-fatt li ma jservik fis-sajf, għax dan huwa ammontejr ta' 4000 litru. Però meta jkun hemm bżonn inġib bowser u nimla t-tankijiet bil-bowser. Minar ilma la tista' saqqi, la tista' tisqi, la tista' tixrob. Minar ilma ma tista' tagħmel xejn hu. L-ilma l-ħajja. Għamlu li l-irrigation fil-laren, siġar tal-frott vol jiri l-laren ġwen. U qed nifranka l-ilma, barra li qed nifranka l-ilma, hemm jissaqgħu aħjar. Qabel ma kellix, drip irrigation sewwa, kont isaqihom bil-konka, u qed neħli li ilm iktar. U tinxef iktar malajr u ma kienx qed ikun biżejjed, tifhem? Meta għamlu li l-irrigation law mort ħafna aħjar. Jissaqgħu aħjar, naħli inqas, tifhem? U nista' nagħmel ħaġa oħra waqt li qed insaqi. Jiġifieri mort tajjeb ħafna. Is-sistema tiegħi hemm għandi il-main li huwa pipe tal-50 sewwa u ħerġin pipe oħrajn mas-siġar ta' 20. Bil-kok kull waħda u għandek il-filter biex ma jitħamġux. U għandi l-pressure gauge li qiegħed huwa mbagħad. Fir-reservwar hawn ħamlu ili, neħawla l-ħamma fuq dieri x'kien li xi jgħid tinċiss ħama sewwa u għamlu la restawr. Kaħluha bajduha x'kien qed tillija. U ġiet tajba immens, ja. Barra s-siġar tal-larenċ, nagħmel frawli patata, mhux dejjem insaqqiex jekk tkun tgħamlet ix-xita. Kelli naqra dul-lieħ ukoll, xi naqra ħaxix, pastard, kabuċċ u dak l-affarijiet.
Ifimni qabel kien joħroġ għax kienet il-likja. U bl-irrigation tal-larinġ qogħod neħlaf niktar, tifhem? Allura ġimiri jien qed neħli ilma nqas. Eżatt eżatt ma nistax ngħid, tifhem? Imma qed neħli ma nqasux. Settur ieħor fejn il-koll nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex innaqsu l-konsum tal-ilma huwa dak domestiku fid-djar tagħna. Minn barra l-kits li tqassmu lir-residenti ta' Malta Għawdex il-kampanja Water Be The Change għenet bl-installazzjoni għal dawk eligibli ta' aerators u showerheads bifluss baxx, jiġifieri li jaħlu inqas ilma, u bl-installazzjoni ta' appliances bħal dishwashers u washing machines aktar effiċjenti. Għamilna tliet tipi ta' installazzjonijiet, għamilna l-aerators fis-sinkijiet, għamilna showerheads, għamilna rain water gathering system u wkoll dishwasher ġdida. Ir-rain water gathering system ridni ħalli xtaqna nibdew nippreservaw l-ilma tax-xita x'nafu li huwa ta' benefiċċju aktar għall-qasari. L-ilma ta' rain water catchment system jintuża mainly għat-tisqija ta' qasari fuq il-bejt. Il-showerhead peress li tista' tirregola l-pressure li toħroġ minna qisha taħdem aħjar mingħajr ma qed teħli ħafna iktar ilma. U l-aerator sejnuna biex again qed naqqas l-ammont ta' ilma li qed joħroġ kemm mix-showers u kemm mis-sinkijiet. Id-dishwasher il-ġdida peress li hija mudell ħafna iktar ġdid sintendi kellha functions differenti u allura wieħed seta' jaqsam nofs ċiklu jew nofs l-ammont ta' affarijiet li tfajġu fiha allura ilma ovvjament ħadd teħli inqas. Dawn l-installazzjonijiet kellhom ħafna benefiċċji fosthom li tnaqqas l-ammont ta' ilma li nuża. Nippruvaw naqra affarijiet mhux ħażin biex nikkonservaw l-ilma. Fosthom nippruvaw nieħdu showers ta' inqas ħin u nippruvaw li jekk ħanimla d-dishwasher dejjem nimlija sħiħa ħalli qed nuża to the full potential. L-intervent li saru kienu ħamlu l-bejt u ġibu l-maċers kienet l-oħra kienet taħli ħafna u għutsan kell-ilma li rieħel mill-maċers nis-servieħu kol. U n-nu taħħa t-toilet u għall-art, insomma, kollu x-namel li. N-saqqi naħsel l-art, naħsel l-ħwajiet, jgħina, il-bannju. Kod n-saħ, imma ġifiri mbiċ daqsek, għax s-sofers taqjaħt ċar, iżjed, għandi ċans iktar nuża hekk għax moħħem mistrih li jgħat nadif. Kull jum ma nistax ngħidlek żgur hekk għax jiena dan għadha l-ewwel kont li ġie. Imma l-kont li ġie kien ftejt baxx iżjed minn l-ieħor. Għandna spira u l-ispira ma kellna x'intellgħu l-ilma. U għamlonna pompa biex intellgħu l-ilma, nkunu nisqu u qegħdin nifrankaw ħafna ilma. Qabel x'in joqgħod ħireġ ħafna ilma, kienna naħlu ħafna ilma. Ġeli bil-bramel kienna niġbru. Kif kont insaqi biex nisqi naqra, jew kont minn tal-vit jew kelli ġolħalqa, ġeli kont inġib xi tankijiet, mbagħad biex timla dawn li kelli. Jekk tisqi fis-sajf, ħanajdu fis-sajf, kien ikollok toqgħod timla t-tankijiet, ma jaqbillekx li tisqi mill-vejt, għax il-vejt mhux qiegħed biex tisqi minnu. Issa hekk, jiena fis-sajf nista' nagħmel xi ħaġa, pereżempju affarijiet bħal ngħidulu aħna kromp, ġidra, kapoċċi affarijiet hekk, insomma xi ċekċika hekk. U tisqi bil-kumdità u ma kun taħli xejn u tkun qed tuża. Li għandek. Bis-saħħa tagħkom qegħdin nipproteġu l-ambjent u nifrankaw l-ilma u nħarsu inqas għax kien ħela ta' riżorsi. Għamilna l-pompa ġol l-bir, għamilna l-aerators mal-vitin tas-sinks u għamlu li t-toilets bid-double flush. Jekk hemm ċans li jiena innaqqas mill-konsum tal-ilma
u nġborta x-xita u nuża lilu, nuża lilu. Nużar kollox barra x-xorb, ġifiri showers, toilets, washing machines. Jena niprofa kem jista jkun, innaqqas minn ħsarat li jistgħu jżiru hekk konsum għaxejn tal-ilma. Conservation tal-ilma l-iżjed raġuni, fimt? Ġifieri fi kontijiet rajt naqis kbir, ġifieri għenitna minn kull banda speċi. Qasam ieħor li benefika mill-kampanja Water BD Change kien is-settur pubbliku fejn saru diversi interventi f'uffiċċji pubbliċi biex fost oħrajn jinġabar l-ilma tax-xita u jintuża bħala sors alternattiv ta' ilma. Bis-saħħa ta' Water BD Change tal-aħħar installajna pompi ġodda illi peress li fil-toilets għandna flash valves dawna kontrollaw aħjar il-konsum tal-ilma. U bekk qegħdin anki nifrankaw l-ilma b'dawn il-pompi u anki b'radiators li waħħalna fil-vitien tas-sinkijiet kollha. Il-moisture sensors li ġew installati mingħand il-Water BD Change sibnihom utli ħafna għaliex dawn anqasmuhom fejn irridu fil-ġnien tagħna, fejn irridu l-iktar li monitorjaw is-saqijiet. Sistema tajba ħafna. Tirrapporta elettronikament. Fuq il-mobile, fuq laptop, fuq computer, tifemmutati rendi kont x'qed jiġri, ecc. Bekk inkunu nagħmlu ġid kemm biex nifrankaw l-ilma u kemm anki biex inżommu il-livell mixtieq ta' saqi għal ċertu pjanti, għax għal ċertu pjanti iridu inqas ilma oħrajn iridu iktar. Ta' min jgħid ukoll li aħna hawnhekk bħala ilma biex nużaw għas-saqi. Kollu mill-ġibjun jittieħed jiġri għandna biżejjed, tifhem speċjalment issa li anki qegħdin nifrankaw, qed tifhem m'għandix għalfejn insaqqu abbondantament meta m'hemmx bżonn. L-awtorità tal-ippjanar peress li għandha l-binja mifruxa ħafna għandna bejt enormi, għandna sistema ta' catchment tal-ilma tajba ħafna, allura dal-ġibjun jintela mal-ajr, jiġifieri inti mhux qed timlih. Darba biss u tuża minnu, kull meta tagħmel ix-xita, ġifieri jerġa' jintela, jerġa' jintela. U bekk m'għandix bżonn nużaw il-ma tal-vit. L-ilma huwa essenzjali għalina, huwa l-ikbar għodda li għandna aħna biex nitfgħu nirien u nintervjenu f'każijiet ta' emerġenza. Primarjament qabel l-ilma li kien jaqam ix-xita kien jinħela, jgħaddi fuq il-bjut u jinżel u jinħela. Permezz tal-Water BD Change b'installazzjoni li saru qed jinġabar, ftit minnu qed jintuża l-irrigation tal-ġonna tal-madwar u allura qed nieqfu nużaw l-ilma tal-vit u nużaw dan l-ilma. Kif ukoll qed jintuża l-ħasil tal-vetturi biex bih aħna nkunu nistgħu naħslu l-vetturi mingħajr ma nużaw l-ilma tal-vit. Bej wieħed u ieħor f'kull stazzjon jintuża minn 600 litru sa 1000 litru fil-ġimgħa ilma biex jinħaslu l-vetturi kollha, speċjalment stazzjon bħal Taħal Far li għandek ħafna vetturi. Issa dak l-ilma kollu qed jiġi frankat, jiġifieri jiġi tkollna ġimgħat li meta tagħmel sew ix-xita nkunu nistgħu nifrankaw milli nużaw l-ilma tal-vit. U bekk għall-inqas jekk xejn dak l-ilma kollu mhux qed jinħela. Water BD Change għenitna li niġbruhu nużaw. F'ftit kliem dak l-ilma kollu li jinġabar fuq il-bjut u fuq il-bjut tal-garaxxijiet qed jinżel ġew sistema tal-ilma ġo tank u minnu toħroġ ġew sistema ta' power wash apposta li tuża inqas ilma biex il-vetturi jinħaslu b'mod iktar effiċjenti. Aħna biex nikkonservaw l-ilma nimxu mar-rakkomandazzjoni kollha ta' Water BD Change u fil-flashings u fil-vitin installajna daw il-miżuri kollha biex kemm jista' jkun innaqsu l-użu tal-ilma. Għaliex ilma moħli huwa ilma għal xejn fir-realtà. Il-kampanja Water BD Change kienet sors ta' informazzjoni u offriet teknoloġiji li jagħmlu differenza fil-konsum tal-ilma fid-djarna, fl-agrikoltura u fuq il-post tax-xogħol. Permezz ta' dawn interventi kollha flimkien se nkunu qed innaqsu l-konsum tagħna. Iċ-ċifri jitkellmu wieħedhom.
iżda dan mhux biżejjed. Il-koll irridu tassew nemnu u nagħmlu l-almu kollu tagħna biex bil-prattika u b'tibdil anke żgħir fl-imġiba tagħna ta' kuljum innaqsu l-konsum tal-ilma. Illum it-teknoloġija tjibet ħafna u hemm diversi mezzi sew fid-dar jew fuq il-post tax-xogħol biex nużaw l-ilma aħjar. Mod aktar effiċjenti jew saħansitra minn sorsi alternattivi. Matul il-kampanja Water Be The Change aħna minna l-parti tagħna biex nuru x'jista' jsir. Iżda jeħtieġ li inti tagħmel il-parti tiegħek. L-ilma ibda minnek. This project is part financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.